L-Aġenzija tal-Credit Rating Standard & Poor's innutat li f'pajjiżna żdied ir-riskju għal reputazzjoni u l-operabilità għas-settur bankarju. Dan kif din l-Aġenzija żiedet dan ir-riskju b'żewġ gradi. Standard & Poor's Global Rating innutat l-allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus kontra l-Bank Pilatus u l-perċezzjoni ta' nuqqas ta' trasparenza f'numru ta' banek. Qabel dan ir-rapport Malta kienet fi skala 4 ta' dawn ir-riski, iżda issa tela tal-iskala 6. L-inqas skala li pajjiż jista' jkollu dik ta' wieħed u li turi settur b'saħħtu mingħajr l-ebda problema u l-argrat meta pajjiż jilħaq l-iskala 10. Dan iċ-ċaqli ifisser li l-mod kif tħares lejn il-banek li jaħdmu primarjament minn Malta issa jinsab fil-grad ta' BBB- fejn qabel kien jinsab fil-grad ta' BBB. Din it-twissija minn Standard & Poor's ħarġet xahar wara li l-Awtorità Bankarja Ewropea l-EBA qalet li l-FIU naqas milli jatwa sanzjonijiet effettivi kontra l-Bank Pilatus u li kisret id-direttivi tal-Unjoni Ewropea dwar il-ħasil ta' flus meta naqset li taġixxi kontra dan il-bank. B'reazzjoni għal din l-aħbar, il-Bank Ċentrali ta' Malta qal li s-settur bankarju f'Malta jinsab f'qagħda soda, reżiljenti u profitabbli. Qal ukoll li l-Bank Pilatus li hu meqjus bħala bank żgħir ma jpoġġi l-ebda riskju sistematiku fuq l-istabilità finanzjarja domestika. Anke l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji l-MFSA rjaffermat li s-settur bankarju f'Malta jibqa' wieħed b'saħħtu profitabbli. Sostniet ukoll li l-awtorità se tkompli ssaħħaħ lilha nnifisha hekk kif għaddej in-numru ta' riformi.